Serata tajba, il-miliet tajjeb lil kulħadd. Lil-Maltin, il-Lawċin, il-Barranin, illi għaw f'pajjiżna, li jgħixu f'pajjiżna li jżuruna. Il-ddaw kollha illi f'dan il-moment tas-sena huwa tajjeb li flimkien nagħmlu ir-riflessjonijiet ta' miliet tal-aħħar tas-sena wkoll għax huma qrib xulxin. Il-miliet mhux biss ir-regali. Ir-regal tfisser illi inti ġeddet il-memorja ta' tliet rejiet illi taw ir-regali tagħhom it-tarbija Ġesu. Imma tfisser ukoll illi rridu naqsmu to share, illi rridu nagħtu lil xulxin, rridu naħsbu f'dawk li huma l-iktar fil-bżonn. U allura iva nagħtu regali lil xulxin hija parti mill-kultura tagħna llum, imma nipprovaw ukoll naħsbu f'dawk illi m'hemm ħadd biex itihom regali. U r-regal mhux bil-forsi ikun xi ħaġa fiżika, ir-regal jista' jkun il-ħin tagħna, il-widna tagħna, s-smigħ tagħna, il-fatt li nsibu il-ħin f'da il-perjodu tal-miliet illi naraw min qiegħed fis-solitudni, min qiegħed waħdu anzjani dawk illi m'għandhomx familji u naraw min huma, immorru ħdejhom, inkellmuhom, inżommulhom kumpanija. Wieħed mill-ikbar problemi tal-faqar illum mhux f'pajjiżna biss imma fid-dinja mhux biss il-faqar finanzjarju, imma huwa il-faqar tas-solitudni, dawk li qegħdin waħedhom u jaraw u jafu illi fi żminijiet fejn kulħadd qed jiċċelebra jmur il-parties iktar tinħass dik is-solitudni u allura huwa obbligu tagħna bħala persuni bħala umani illi naqsmu wkoll dawk il-mumenti magħhom. Imma l-miliet huwa wkoll it-tama. It-tama għal dawk li qegħdin f'sitwazzjonijiet diffiċli huwa ħafna. F'pajjiżna hawn ħafna li għaddejjin minn problemi illi verament irridu nagħmlu minn kollox biex naħsmu dwarhom. Imma t-tama hi illi l-affarijiet bil-mod ġurnata wara l-oħra eventwalment nistgħu naspiraw, nistgħu ikollna t-tama noħolmu illi nkunu aħjar. Jiena nixtieq li bħala poplu nibqgħu ninaqdu nużaw dawn il-ġranet tal-miliet biex insibu dak li jaqadna u niffokaw inqas fuq dak li jifridna ħalli verament il-poplu Malti u Għawċi jingħaqad iktar minn qatt qabel partikolarment f'dawn il-jiem tal-miliet. Grazzi, il-miliet it-tajjeb lil kulħadd.